Aktar minn 100 mexxej dinji wiegħdu li se jaħdmu biex tintemm id-deforestazzjoni, ġifieri l-qtugħ tas-siġar, sas-sena 2030, fl-ewwel ftehim maġġuri li ġie ffirmat waqt is-summit tal-COP26 li qed iddiskuti t-tibdil fil-klima. Il-Brażil li fl-aħħar snin u xhur affaċċja kriżi sħiħa fl-Amażonja kien fost il-pajjiżi li ffirmaw dan il-ftehim, flimkien ma' pajjiżi kbar bħar-Russja u l-Indoneżja u anki Malta, li għalkemm gżira żgħira wkoll l-Istati sema f'dan l-impenn ambizzjuż iżda kruċjali. Dan il-ftehim jinkludi kważi $20 billion ta' fondi pubbliċi u privati. L-esperti laqgħu dan il-ftehim imma wissew li ftehim simili diġà kien sar fl-2014 u ma ġab l-ebda bidla pożittiva. Il-Prim-Ministru Ingliż Boris Johnson li qed jilqa' din il-konferenza globali sejjaħ dan il-ftehim bħala qbil monumentali biex jiġu protetti u restawrati il-foresti. Gruppi internazzjonali li jatmu favur l-ambjent u biex jipproteġu n-natura għallu li jumandom ikunu fil-qalba tal-isforzi li se jsiru biex dawn il-miru pjanijiet ambizzjużi jirnexxu. Intant l-Istati Uniti u l-Unjoni Ewropea ħabru sħubija globali biex jitnaqsu l-emissjonijiet tal-gass serra metanu sal-2030. Dan il-pjan ħabruh il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President Amerikan Joe Biden. Dak li sejħu bħala l-Global Meeting Pledge jara li naqas l-emissjonijiet mill-metanu bi 30% meta mqabel mal-livelli tas-sena l-oħra. Il-metanu huwa wieħed mill-aktar gassijiet qawwija u responsabbli għal terz tas-sħana annwali kkawżata mill-attivitajiet tal-bniedem. Aktar minn 80 pajjiż ħadu sehem f'din l-inizjattiva. Fl-istess konferenza fi Glasgow il-fundatur ta' Amazon, Jeff Bezos, qal li l-fond tal-kumpanija dedikat lill-ambjent se joffri $2 billion biex jiġu restawrati diversi pajsaġġi u ssir trasformazzjoni fis-sistemi tal-ikel u għatkellem dwar il-fragilità tan-natura. Intraprenditori bħal Bezos qed jiġu kritikati li qed jonfqu l-flus biex jivvjaġġaw lejn l-ispazju minflok isolvu l-problemi li għandna fuq din id-dinja. Is-summit tal-COP26 huwa meqjus kruċjali f'mument li hemm bżonn tiġi indirizzata l-kriżi fit-tibdil fil-klima u jiġu evitati riperkussjonijiet tat-tisħin globali.